Min nhar it-tnejn li ġej il-Korporazzjoni għar Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir se tkun qed tibda x-xogħlijiet biex tirriġenera l-parti tal-Promenade l-Antika bis-swit il-Marina tal-Imsida b'investiment ta' aktar minn €1.5 miljun. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu mill-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borg flimkien ma' tmexxija tal-GHRC u l-Kunsill Lokali tal-Imsida. Fil-fatt minn dan il-proġett se tkun qed titwessa l-bankina mingħajr ma tiġkien it-triq bis-swit tagħha u mingħajr ma jitneħħew il-parkeġġi li hemm. Apparti minn hekk l-ebda siġra li tmiss mal-parti li se tkun qed tiġi riġenerata ma se tkun qed tinqala. Il-kap eżekuttiv tal-GHRC Gino Kawki spjega li se jkun hemm kareġġjata għaċ-ċiklisti. Ħajkun hemm titjib għas-sistema tat trasport pubbliku u anke għal dilettanti li jkunu jridu jtellgħu jinżlu d-dajs mill-baħar, l-istess għad-dilettanti minkejja li l-bankina ħadd titwessa xorta waħda ħadd ma ħajtlef postu minn fejn qiegħed irmiġġat illum il-ġurnata, xorta waħda ħajkun jista' jibqa' jgawdi dawn il-faċilitajiet. Il-Ministru Ian Borg faħħar dan il-proġett mill-GHRC li għaddejja wkoll b'numru ta' proġetti differenti sabiex tbiddel postijiet u żoni qrib il-Port il-Kbir. U daħ jkun qed isir ukoll fil-Pjetà kif qed nagħmlu wkoll fil-Kalkara, Marsa Xlok, il-ġonna li qed nikkonservaw il-ġonna nazzjonali tal-Florjana, kollu xogħol mill-GHRC li rid nirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom.